Studenta li qed tagħmel kors fl-Università ta' Malta fuq bażi part-time u li allura tattendi fil-għaxijiet fit-tard titkellem magħna dwar l-esperjenza li għaddiet minnha il-ġimgħa fil-għaxija wara li nqata' d-dawl. Fil-ħin li nqata' d-dawl hija kienet qiegħda l-librerija. Ma kontx ilni hemmhekk aktar minn nofsija meta f'daqqa waħda inqata' d-dawl u spiċċajna fid-dlam. Fis-surar fejn kienet hi kull ma kien hemm kien biss emergency light, iżda innutat li l-bqija tal-bini inkluż fejn jaħdem l-istaff kien fidlam ċappa. Hija qalet li sitwazzjoni simili li tiftakart meta nqata' d-dawl u li l-istudenti tħallew għal ħin twil fid-dlam kien fi frar li għadda, propju waqt li kien għaddej eżami fil-għaxija. Din l-istudenta tesprimi d-diżappunt tagħha għal fatt li fl-Università ta' Malta jidher li ma jeżisti ebda tip ta' generator biex f'każijiet ta' tuħ fil-provvista tal-elettriku l-istudenti jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin b'xogħolhom, b'mod partikolari dawk li jaħdmu u l-kors u r-riċerka tagħhom trid issir fit-tard ħafna. Il-ġimgħa tard wara nofsinhar kważi l-lokalitajiet kollha f'Għawdex u n-naħa ta' fuq ta' Malta spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku. Is-sibt filgħodu xi lokalitajiet bħaż-Żejtun imbagħad reġgħu seppħu mingħajr dawl. Il-ġimgħa fil-għaxija stess, il-Gvern ftaħar li bil-Power Station tal-BWSC il-pajjiż qed jiffranka l-flus.